Il-pellegrinaġġ bir-roti u l-muturi fl-okkażjoni tal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja beda 64 sena ilu u donnu li ma' kull sena li tgħaddi qed jikber fil-popolarità. Reġgħu kienu eluf dawk li fuq ir-rota jew il-mutur tagħhom ipparteċipaw fil-pellegrinaġġ li sar għall-ewwel darba fl-1951. Dan fl-okkażjoni tal-inkurunazzjoni tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Ma baqax il-kull sena. Qabel kien isir is-sibt lejlet il-festa, u ma ta' raġunijiet ovvji li forsi naqa' min kienu fis-sakra, min kien jixrob. U ma għamel neħilħat. Dejjem bl-organizzazzjoni tal-komitat u ma nistax ninsa lil Michael Kassar, illum kummissar tal-Prat, li ħadem ħafna biex isir il-ħadd. U rnexxa. L-entużjażmu fost dawk li jieħdu sehem kien evidenti, anke għax bosta kienu fil-post ta' tluq sa minn xi sija qabel bdiet l-attività. Ġobni, u tradizzjoni sabiħa, u ġobna ħafna. Nistennija, kull sena bda nistennija. Snin issa nagħmilha. Nu pjaċir nkun qed nistennija wkoll jiena. Għaw ili ma neġa ħafna jena, u ġejt is-sena xtaqt ili biex nagħmilha, qed ma darba qed nagħmilha. Fil-waqt li hemm min ma jitlifx okkażjoni li joħroġ dawra bir-rota jew bil-mutur, oħrajn stqarrew l-iktar ħaġa li tiġbidhom lejn il-pellegrinaġġ hija d-devozzjoni lejn il-Madonna. Aħna nagħmluha passjoni għall-Madonna. Hija xi ħaġa minn tal-festa tas-soltu. Tradizzjonali hu. Li tara kull sena jkunu l-aħwa u l-ħbieb, nieħdu pjaċir tal-aħħar sew wara l-bieraħ. Jekk jisnagħmel kuraġġ nar daroti kollek u għall-Madonna ta' darba f'sena. Il-preżenza qawwija ta' tfal hija wkoll garanzija li din it-tradizzjoni għandha futur. Illum it-tieni sena. Dan biex noqogħdu nieħdu gost ġieli tfal u mill-kemm il-kbar u neqgħu nieħdu gost. Ġieli ġejt. Din it-tielet sena. Għax tieħu pjaċir tiġi. Fuq kollox, ix-xena ta' tant nies involuti f'attività waħda kienet waħda li paxxiet lil kull min kellu x-xorti jara. Dan b'mod speċjali meta l-pellegrinaġġ daħal fil-pjazza ta' Ħażabbar fejn il-parteċipanti ntlaqgħu mill-kappellan li wara kelmtejn tal-okkażjoni tom ukoll tifkira.